Minnu Giusy u min huma ħbiebu? Il-ktieb Il-ħbieb ta' Giusy, miktub minn Beppe Caruana, ilaqqana ma' dan il-karattru simpatiku. It-tim tagħna qalleb il-paġni ta' dan il-ktieb sabiex isir jaf aħjar lil din il-klikka ħbieb. Il-ktieb jismu L-ħbieb ta' Giusy, din hija storja dwar Giusy li huwa l-protagonista l-istorja li beda jmur l-iskola primarja u fejn għalkemm kien differenti u tifel li fil-fatt għandu l-awtiżmu, xtaq xorta jibda jilab u jitgħallem ma' tfal l-oħrajn. U fil-fatt l-istorja toħloq kif inħoloq din il-ħbiberija fil-fatt ma' dawn il-bniet. U kif dawn il-bniet li m'għandhomx l-awtiżmu għenuh u jistgħu jgħinuh fil-fatt biex hu jkompli dejjem jimxi iktar il-qudiem. Giusy beda jmur l-iskola. Fl-iskola kollox kien ġdid għalih. L-iskola kien hemm ħafna tfal, tgħallem ħafna affarijiet ġodda. Giusy kien differenti, kellu sfida biex jitkellem u mġiba mhux bħal ta' tfal l-oħrajn. Imma Giusy xorta rid jilab ma' tfal, beda jiġri madwarhom biex jurihom li xtaq jilab magħhom. Mhux kulħadd rid jilab miegħu, iżda kien hemm grupp ta' bniet li ħadu grazzja miegħu. Il-ktieb inkiteb fil-fatt minn Beppe Caruana, Beppe li huwa t-tifel tiegħi li għandu 10 snin, Beppe għandu l-awtiżmu u fil-fatt Beppe ma jitkellimx u għandu wkoll diffikultà biex jikteb, ġifi biex juża pinna. Imma xorta jesprimi ruħu billi juża metodu li huwa metodu fejn għandu ikollu letterboard u ju jipponta ittra u jaqqat kelma u mat eventwalment jaqqat is-sentenza. Huwa proċess twil ħafna, huwa proċess fil-fatt li jdum li jieħu ovvjament is-sigħat u anka fil-fatt il-jiem u anka ġimgħat biex tinkiteb xi ħaġa xi ktieb bħal fil-każ tal-L-ħbieb ta' Giusy. Dal-ktieb ġie miktub għal tfal bejn 5 u 7 snin, tfal żgħar li qegħdin jitgħallmu jaqraw u allura jitalmu japprezzaw aktar anka l-lingwa Maltija, tfal li jistgħu ovvjament anka jifhmu id-diversità li ovvjament hemm tfal differenti li jkollhom id-diffikultajiet u li huma jekk għandhom l-awtiżmu jew m'għandhomx l-awtiżmu fl-aħħar mill-aħħar jistgħu jkunu importanti biex jgħinu lill-oħrajn. Naħseb li nispeċifika li ovvjament anka din xi ħaġa li jgħidli Beppe hija li kodba bil-Malti u tfal bl-awtiżmu jaqraw kull ktieb. Imma li jitkellmu fuq l-awtiżmu hemmhekk ovvjament m'hawnx. ċoħe mhux m'hawnx hawn vera ftit. Qegħdin issa naraw kodba, partikolarment qed nitkellem kodba bil-Malti. Issa qed nara kodba bil-Malti li qegħdin joħorġu fil-fatt li jitkellmu fil-fatt fuq l-awtiżmu. Naħseb hemm bżonn li kien hemm aktar kodba li jitfgħu dawl fuq din il-kundizzjoni u kundizzjoni oħrajn fil-fatt ukoll. Darba fost l-oħrajn Giusy kien qiegħed waħdu fil-ground tal-iskola. Dalu xi subien ikbar minnu u bdew jitku bih. Daħku bih għax ma setax jitkellem u kien iġib ruħu differenti mit-tfal l-oħra. Giusy beda jibża u iktar beda jiġri mal-ground, xtaq li xi ħadd jgħinu. Fil-pront marru jgħinuh Ruby u Alaja. Lis-subien Ruby qaltilhom li ser tgħid lil għalliema u Alaja widbithom li kien imisshom jistħu. L-esperjenza ta' Beppe kienet sabiħa ħafna b'mod partikolari din id-darba kiteb ktieb totalment waħdu. Jiġifieri ma kienx hemm għajnuna min-naħa tiegħi fejn jien qed norganizzalu iktar l-idejat, imma din id-darba kien hu kompletament qiegħed jesprimi mill-bidu sal-aħħar l-idejat tiegħu b'mod ġifieri b'mod ċar mingħajr l-ebda għajnuna minn għandi ħlief ovvjament fejn hu qed jispelli jiena qed niżżel l-informazzjoni.
Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.